L-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija uża l-paġna tiegħu fuq Facebook biex jilmenta li l-aħbarijiet tal-istazzjon televiżiv tal-Partit Nazzjonalista iċċensuraħ. Fl-istess żmien li l-Partit Nazzjonalista jilmenta kontinwament jekk xi ħaġa li jkun għamelu ma tkunx irrappurtata, ironikament huwa Net Television stess li editorjalment ħass li ma kienx hemm il-ħtieġa li jirrapporta stqarrijiet li ħareġ kelliem tal-Partit Nazzjonalista. Bħala l-kelliem tal-Oppożizzjoni għat-trasport, il-mobilità, l-avjazzjoni u l-proġetti kapitali tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija ħareġ stqarrija dwar it-trasport u Net News iddeċieda li ma jirrapportaħiex. Delija ma ħadix tajjeb u għadda l-battuti li kellu jgħaddu fuq Facebook u qal li trasport, it-traffiku u t-toroq kienu fuq il-punti ewlenin tal-bulettin ta' Net News u ġie rrapportax għal Ministru l-eks Prim Ministru Alfred Sant u l-President tal-Malta Hotels and Restaurants Association. Madankollu sfortunatament ma ġietx irrappurtata l-istqarrija tiegħu. Kien għalhekk li imbagħad kellu jirrikorri għal Facebook biex jinforma lill-pubbliku stess. Dan ġara ftit tal-jiem wara li Adrian Delija ħareġ jappoġġja Robert Arrigo li tkellem dwar kif bħala viċi kap kien stmat ħażin u mwarrab minn nies qrib il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista kkonfermaw lil One News li kull ma jmur Bernard Grech u dawk qrib tiegħu qed jintensifikaw l-isforzi tagħhom biex isiktu, jeskludu u jiċċensuraw lil kull min isuh bħala li ma jarax 100% għajn majn mal-kap.